Inkomplu live ma'kom u waħda mill-ħafna irkejjen interessanti li sibu kull 15 jina għatmana Kane Said. Insellimlek. Insellimlek, insellem l-tim kollu mal-ħidma sfiqa ta'kom u nsellem l-telespettaturi wkoll. Ekku, hija rokna illi tintalab ħafna nagħtu ħafna informazzjoni. Fil-fatt illum ħanitkellmu dwar il-lob tal-azzart fost l-anzjani. Ekku. U xek, jiena u naqra ngħid il-verità, jiena u naqra il-mistoqsija, ma mmaġinajtx li jista' jkun hawn ukoll naf illi forsi ħafna anzjani jista' jkollhom dit tip ta' insejħula problema. Hekk in brackets. Spjegana ftit dwarha. Aktar milli problema jien nitkellmu fuq l-attività per se. Li persuna jkollha d-delizzju tal-lob tal-azzart u l-lob tal-azzart iva. Skont l-aħħar statistika li ħadmet fuq għall-Fondazzjoni Lob Responsabbli għall-2022, iva l-lob tal-azzart juri predominanza fost age bracket partikolari għandek minn 56 sena, 56, sa 65 sena, 65. Ġifieri iva jiġi prattikat f'ammonti, ejja ma ngħidux allarmanti, imma f'ammonti u bħala lokalitajiet jisu t-tramuntana u nofsinhar tal-port. Ġifieri Northern u Southern Harbour District. L-anzjani jilagħbu għal diversi raġunijiet. Sibna mid-diversi każijiet li jkollna fuq il-wieħed 777 fuq il-numru ta' support nazzjonali li qed jidher ukoll fuq l-iskrin, l-aktar raġuni primarja hi li ħossuhom waħedhom. Kont insaqsik, il-lob tal-azzart jissejjaħ vizzju u vizzju, jew kif qed tgħid inti forsi għax persuna tkun tinstab weħida tajlek jiena m'għandix nagħmel mela ħammur ġo tali post, ħammur x'imkien, pereżempju, biex isu jgħaddi l-ħin. Yes. Il-lob tal-azzart kif bdejt l-intervista huwa aktar delizzju milli vizzju, imma jekk inti titlef il-kontroll budġetarju, il-kontroll finanzjarju u ta' ħin, hemmhekk iva. Bħal kollox tista' persuna taqal l-eċċessività u taqal vizzju patoloġiku aħna ngħidulu fejn persuna tibda tilab mod rikorrenti. Importanti kif dejjem niġbed l-attenzjoni biex ma nħallux l-anzjani maħbubin tagħna lill-ġenituri tagħna waħedhom ma nżurruhomx. Jiġifieri importanti nuru interess fir-rutini tagħhom, jekk ma nistgħux inżurruhom dik id-darba fil-ġimgħa inċamplulhom u naraw daqsxejn kif jinsabu, x'inhuma jagħmlu, kważi f'liema postijiet qed imorru, mhux biex nindaħlu imma biex nuru interess u jekk ikun hemm ħiel ta' xi attività li tpoġġi lill-persuna daqsxejn f'saram, nilqgħuha mill-bidu. Il-komunikazzjoni hija ċavetta kif dejjem ngħid jiena u ma fiha xejn ħażin, m'hemmx għalfejn inħallu li l-anzjani tagħna jitolbuna l-flus, jew nħallu li l-anzjani tagħna jaqgħu fid-dwejjaq jew f'depressjoni, biżżejjed ħafna anzjani jkunu qegħdin jgħixu waħedhom. Tajjeb li ngħid ukoll li jista' jagħti l-każ li anzjana jew anzjani partikolari jibdew jużaw dik l-attività tal-lob tal-azzart hawnhekk inġib eżempju tat-tombla biex jissoċjalizzaw hemmhekk ma fiha xejn ħażin, ikunu looking forward. Jintaqgħu forsi ma' xi ħbieb oħra. Jgħidu kelma sa dan it-tant ikun hemm min jieħu pjaċir jilgħab il-logħba kif u x'fatta. Imma jista' jagħti l-każ li persuna tibda tesaġera fl-attività tagħha. Meta tgħidli tesaġera, hemm xi sintomi li forsi naf tista' tinduna li wieħed għandu dan il-vizzju jew xi anzjani u anzjana li forsi tilfet ftit il-kontroll?
Normalment meta persuna tibda tesaġra fl-attività, meta tibda tattendi ħafna attivitajiet ta' tombla ta' sikwit, pereżempju, jew inkella mhux tombla biss, jew inkella sib anzjani kif konna qegħdin nitkellmu qabel l-intervista jattendu ta' sikwit il-każino. Okay. Iva, ikun hemm anzjani llum il-ġurnata wkoll ma ninsewhomx li jkunu still tech savvy. Ġifieri xorta waħda jkunu qegħdin jużaw it-teknoloġija tajjeb ħafna u jilagħbu lob tal-azzard mill-kumdità ta' darhom. Jew inkella jitfgħu dik l-imħatra ta' sikwit fuq logħbiet sportivi, attivitajiet sportivi. L-importanti li dejjem nirrepetiha ma jkunx hemm esaġerazzjoni. Jiġifieri kif immissu il-budget tagħna finanzjarju kif naraw li skada l-ħin, irridu nitilqu minn dak il-każino, irridu nqumu minn fuq dik il-mejda tal-logħob. Ġili tisma' xi ħadd jgħidlek għax issa pereżempju ħajitla l-jackpot mela ħanieħu ċans u ħanipprova. Imma fil-verità tkun tlift dak kollu li forsi ħadd miegħek. Iva, dik il-kilba għal dik il-famuża rebħa ikun hemm drabi fejn iva taffettwa l-persuna ħażin ma jkunx jaf iżomm kontroll. ċertu sinjali li l-uliet jridu jqogħdu attenti għalihom meta l-anzjan jew l-anzjana tinnega jew inkella tkun irritata meta tqajjem is-suġġett tal-logħob tal-azzard. Eżempju, jew inkella fejn qatt l-om jew il-missier ma titlob il-flus, tibda titlob il-flus lill-ulieda stess. Jiena dejjem ngħid f'kull intervista li mmur u jkun hemm ċertu gideb li imma li tridhom il-flus mhux qed isservik il-pensjoni u ċertu raġunijiet ma jibdewx jaqblu. Għalhekk tajjeb li nżommu l-kuntatt mal-anzjani tagħna u kif ngħid dejjem is-soluzzjoni mhix li nagħtu l-flus, is-soluzzjoni hi li npoġġu madwar mejda nitkellmu kemm jista' jkun il-persuna tkun għaddejja mill-vizzju tinduna li qiegħda f'saram ma tinnegax, ma tikdibx u tagħmel il-kuraġġ u tfittex is-sapport. Normalment meta il-persuna l-anzjana jkollha tkun għaddejja minn dan kollu. Istess anke tibda tikdeb magħha nnifisha. Għas tibda taċċetta naħseb u vera ma nafx intom iktar esperti minni, min jaf kemm taraw każijiet, kull każ huwa uniku. Imma nimmaġina li l-persuna laqqas tkun daqshekk qed taċċetta li stess għandha problema. Sakemm issib tipprova ssib għajnuna u forsi bil-ħiliet tagħkom mbagħad tikkonvinċuha li jisma' issa li kien imma rridu nibdew paġna ġdida. Yes, l-ar każ li aħna niffaċċjaw viżavi anzjani meta it-talbiet tagħhom għal flus fiħdan l-istess saqaf fiħdan il-familja jibqgħu ma jiġux imwiġbin, it-tfal ma jibdewx jagħtu każ it-talbiet tagħhom u jispiċċaw ifittxu l-flus minn barra mill-ħbieb tagħhom jew inkella minn stranġieri laqqas biss ikunu jafuhom. U hemmhekk jaħasra jkomplu jibqgħu deħlin f'saram. Minn problema l-oħra. Ekku, reperkussjonijiet huma varji, mhumiex reperkussjonijiet finanzjarji biss. L-aħħar darba semmejt li tinkiser l-aktar ħaġa prezzjuża li hija l-fiduċja tat-tfal tiegħek, tat-tfal tiegħek. Anke li forsi jkollok xi kredituri jiġru warajk. Ekku. Mhix sitwazzjoni faċli għal ħadd, nibqa' ngħid li fejn tidħol l-attività tal-logħob tal-azzard, fejn jidħol il-vizzju, il-reperkussjonijiet mhumiex fiżiċi, allura il-persuna tista' taħbiha aktar. Għalhekk normalment ikollna telefonati ta' uliet li missieri spiċċa fixxa, spiċċa darhom mal-ħajt, il-pensjoni qas biss se tisservi, spiċċa mdejjen man-nies se nagħmel.
Jiena hawnhekk kull darba kull intervista nattendi nipprova I make people aware biex naqbdu il-problema mill-bidu. Ħalli kemm jista' jkun ma naslux hawnhekk tajjeb li ngħid li jkollna diversi każijiet fejn persuna tiżbalja, terġa' tiżbalja ma mbagħad bis-sapport tal-maħbubin tagħha tinduna u tfittex is-sapport u toħroġ minnha. Sfortunatament ukoll ikun hemm każijiet fejn il-persuna tibqa' tiżbalja. Dak li aħna nsejħulu relapse, ġifieri tkun għaddejja tajjeb jaħasra. Terġa' taqaf ftit. It takes nothing, ġifieri just kemm tkun għaddejja minn lokalità u fit-tarf tat triq ikun hemm każino, eżempju. U sfortunatament terġa' taqa'. Għalhekk is-sapport irid ikun b'saħħtu, is-sapport irid ikun kontinwu u mhix xi ħaġa li tfaqqas subajk li llum dħalt f'sara u għadha ħanoħroġ minnu jisu ma ġara xejn. Il-proċess irid ikun kontinwu. Semmejt li ġiri ċemplu lkom it-tfal. Ġiri minkejja li l-persuna ma kuntattjatkomx i xorta tkunu tistgħu tagħmlu kuntatt mbagħad mal-persuna innifisha. Yes, il-kuntatt nagħmluh mhux problema ta' xejn. Sfortunatament li jiġri li jċemplunna l-maħbubin meta niġu għassiju no biex nitkellmu mal-persuna li vvizzjat jew ma jaċċettax jerġa' jinnega jew jgħidilna m'għandix bżonn support issa tara kif noħroġ minnha waħdi affarijiet li jiġru daw ta' sikwit. Jew inkella saħansitra ma jkunx irid support. Għalhekk l-aktar żewġ passi importanti li l-persuna taċċetta li għandha problema u taċċetta li din tkun lesta li titkellem fuq il-karba tagħha, titkellem dwar il-biżgħat tagħha, dwar il-preġi tagħha wkoll għax kull persuna għandha n-nuqqasijiet u l-preġi u di dejjem ngħid li kulħadd tgħaddem u l-laħam. Jiġifieri kulħadd jiżbalja u il-persuni tal-madwar li vvizzjat vera, normalment nisbaw każijiet fejn tajta ċans darba darbtejn tlieta u ma tridx taf. Jiġifieri mhux daqshekk faċli daqs kemm qiegħed jiena hawnhekk nitkellem. Nimmaġina. Għax min ikun għaddej mis-sitwazzjoni forsi kif qed tgħid inti jgħidlek tajtu ċans u ftehemna u qisu tkellimna ma' kollha umani, ġifieri il-persuna forsi dak il-ħin ibiss ukoll tkun taf minn xi xini għaddejja kif qed ngħidu aħna bla dubju aħna ngħinu u nissapportjaw il dak li jkun irridu ġifieri ħanippuntaw subajna lejn ħadd għaliex dak il-ħin kultant forsi wkoll kif jaħsibha, forsi kif jaħdem il-moħħ dak il-ħin kif qed tajjeb inti jkun sejjer tajjeb, jgħaddi u jara xi ħaġa u dik ix-xi ħaġa tkun forsi il-ħofra illi sfortunatament il-bniedem jinżel fiha. Il-relapse teżisti f'kwalunkwe vizzju, alkohol, droga, lob tal-azzard, you name it. Importanti wkoll li l-vvizzjat ma nitfawx f'delli kra. Konna każijiet fejn naqtaw il-kuntatt minn ma' tfal, jintinqata' l-kuntatt minn ma' tfal ta' tfal. Da kollu għax innannu jkun qed ifittex is-sapport, jkun qed isib is-sapport. Nerġa' ngħidlek kulħadd bniedem tad-demm u l-laħam. U jekk ikollna persuni li ngidmu u rrealizzaw u qegħdin jgħaddejjin mis-sapport, tajjeb li nkomplu ninkoraġġuhom, inkomplu nissapportjawhom u nkomplu nkunu hemm għalihom. X'wieħed jista' jagħmel biex isib lajnuna fejn jista' jikkuntattjakom jekk forsi xi ħadd qed jisma'na u jgħid tara ħanagħmel l-ewwel pass. Iva, normalment il-linja ta' sapport nazzjonali tagħna fejn jitlu l-anzjani hija aktar popolari mill-chatline. Il-linja hija kif qed taraw fuq l-iskrin wieħed 777. ċemplu aħna nkunu nixtiequ nisimgħu l-istorja tagħkom, il-karba tagħkom u noffru s-sapport bl-aħjar mod li nistgħu. Għandna diversi servizzi ta' sapport, esklużjoni minn każino, swinett
tal-lob, swali tat-tombla u kif ukoll għal dawk l-anzjani li nerġa' ngħid jużaw il-mezzi teknoloġiċi tagħhom biex jilagħbu l-lob tal-azzard. Ġifieri, jekk qed nifhmek tajjeb, wieħed mill-kumdisa ta' daru jista' wkoll għandu aċċess li jagħmel dan. Iva, aħna noffru esklużjoni wkoll mid-dinja online minn websites ta' operaturi tal-lob, minn ċertu emails jew messaġġi biex persuna tiġi mħeġġa biex tilab. Isir dak is-software block l-esklużjoni anke mid-dinja online. All right. Għax importanti ħafna li ikollna ftit għarfien li bniedem jgħidlek kif tkellimna aktar kmieni, jiena immur jien naf pereżempju li ħanilab żewġ logħbiet u nitlaq. Imma mbagħad bqajt hemm għax jien naf qal li issa ħatitla' dik u mbagħad ħatitla' l-oħra u forsi ma tafx kif ma kontx forsi xortija daqshekk tajba issa f'din il-logħba ma forsi nkun xortija tajba fil-logħba li jmiss. Kultant ikunu affarijiet żgħar li laqas inkunu qegħdin narawhom li ikunu qishom kif il-Malti jgħidlek nitfaw il-bżar fl-għajnejn. Normalment il-bniedem, rispettivament mill-età, dik il-kimika d-dopamina fil-moħħ dak is-sens ta' pjaċir. Hawn min jgħixha u perjodikament ġifieri jieqaf u mbagħad jerġa' jgħixha kif u x'fatta. Ħadd ieħor ikun irid jgħixha il-ħin kollu. Dak is-sens ta' pjaċir ikun irid jgħixha permezz tad-droga, l-alkoħol, il-lob tal-azzard, you name it. L-importanti dejjem nirrepeti li jkun hemm kontroll fejn jidħol il-lob tal-azzard, kontroll ta' ħin u kontroll ta' flus u jekk tinsab darek mal-ħajt għamel kuraġġ tiddejjaq xejn ċempel fuq il-linja ta' sapport nazzjonali tagħna u aħna nkunu hemmhekk għalik. Meta li importanti li bniedem jiftaħ qalbu. Minkejja li forsi dil-problema tkun ilha għaddejja żmien, xorta wieħed jista' iċemplilkom u jitkellem magħkom. Iva, proset m'hemmx għalfejn ikollok vizzju tkun għaddejja minn saram biex iċempel. Iċemplulna nies għal ċertu tarif kif qed nagħti jien hawnhekk, ovvjament it-tarif jidħol kemm xejn aktar fid-dettall, tipo kif iżżomm l-immaniġjar ta' flusek. Il-ħsieb tal-fondazzjoni hu li saħansitra anke jiġu organizzati workshops fuq money management, time management kif timmaneġġja l-ħin tiegħek. Affarijiet li tgħid u iva kif jista' jkun mhux kulħadd jaf kif qassam flusu, kif qassam il-ħin le. Ma tridx taqtalajn, ma tridx tiġġeneralizza. U tajjeb li persuna tpoġġi bil-qiegħda taqbad dik il-karta u l-bajro tgħid jiena kemm qed indaħħal pensjoni, jiena kemm nista' nirriserva l-attività tad-delizzju tiegħi. U ma naqbżux dak il-budget, dak il-limitu. U naħseb tgħinuhom ukoll f'dawn il-laqgħat li jisma' l-ewwel tixtri l-aktar affarijiet essenzjali. Mela qbatt il-pensjoni u x'vera nimmaġina. Xaw min jgħidlek pereżempju xtrajt hekk u xtrajt hekk u saqas baqa' li flus pereżempju biex nagħmel borma. Biex ikolli biex insajjar għal xahar sħiħ. Normalment dik tiġri f'ċertu okkażjonijiet meta l-Lotterija Nazzjonali tkun għolja kif u x'fatta. Iva tiġri importanti li ma naqgħux f'dik ix-xibka, ma naqgħux f'dik in-nassa. Tajjeb li llum il-ġurnata mhux biss sapport għall-livvizzjat, imma sapport għall-persuni tal-madwar ukoll. L-ewwel kont qed nitkellem fuq l-esklużjoni. Tajjeb li l-persuni hemm barra ikunu jafu wkoll li esklużjoni minn każini u skwinet tal-logħob u swali tat-tombla huma l 6 xhur, sena u perjodu indefinit. Imma biex persuna tapplika għall-esklużjoni fuq perjodu indefinit tkun iċċertifikata b'mod mediku li hija qed tbati mill-vizzju patoloġiku. Nerġa' nirrepeti, patoloġija tfisser meta inti tpoġġi l-lob tal-azzard l-ewwel qabel kollox f'ħajtek. Jiġifieri xejn ma jtik pjaċir, l-atfal tiegħek, l-atfal ta' tfal, l-xogħol tiegħek, l-ħbieb tiegħek, ħlief
il-lob tal-azzard. U hemmhekk ikollok il-faċilità jensejħula biex inti tkun tista' tapplika l-esklużjoni b'mod indefinit. Dan nies probabbli jkunu jorqdu u jqumu jaħsbu biss u x'vera biex inħajmorru jilagħbu biex il-bqija xejn ma jibqa' jtihom sodisfazzjon kif qed tajjeb inti l-familja, l-xogħol. Ekku, u inti aktar ma titlef flus il-kilba u qisu rabja, qisha sens ta' pjaċir imma fittizju biex inti ġġib lura Dak li tkun dak tlift. kollu li tkun tlift tiskanta. Il-vizziet tal-lob tal-azzard l-ewwel qabel kollox jgħidulek dik li jiena nġib il-flus kollha li tlift lura u jekk tkun il-persuna tkun imdejna biex tagħti il-flus li hija selfet kif u x'fatta. Nixtieq ukoll insemmi fuq il-cross addictions. Persuna kapaċi tkun vvizzjata fl-alkohol jew inkella fid-droga u tgħidlek jiena waqaft m'għandniex nixrob kif kont, imma indirettament tkun għaddejja mill-problematiċi tal-lob tal-azzard. Okay. Ġifieri tajjeb li narfu wkoll sitwazzjonijiet bħal dawn. Jaffettwa wkoll dak li jkun għaddej madwarna, semmejt li pereżempju meta ċertu lotteriji jkunu għoljin, ġifieri n-nies jippreferu pereżempju jonfqu ammont ta' flus flok ikel, imma jonfqu ammont ta' flus f'biljetti pereżempju. Tagħmel differenza. Iva, ara, il-lob tal-azzard m'għandux staġuni, ġifieri mhuwiex marbut max-xitwa, mas-sajf, mal-ħin tal-ġurnata, speċjalment illum il-ġurnata li it-teknoloġija avvanzat tal mod li nerġa' ngħid. Tista' tilgħab flusek mill-kumdità ta' darek. Jaffettwaw ċertu attivitajiet sportivi, attivitajiet kulturali, mużikali, politiċi wkoll min ħajjarbaħ fuq min. Iva, hemmhekk il-persuna hi predisposta li tilgħab aktar. Anke meta tara llum il-ġurnata attività sportiva fuq it-television, ikollok ċertu reklamar għaddej iħeġġuk biex inti tilgħab. Jiena ħaġa waħda ngħid u nagħlaq b'din li vera ikollok ammont ta' reklamar l-attivitajiet madwar is-sena biex iħeġġu kważi tilgħab flusek huma ħafna, l-importanti li l-persuna jkun mgħallem biex iżomm kontroll fuq innifsu. Llum il-ġurnata dik ma tantx titgħallem għall-iskola. Veru. Iżomm kontroll tiegħek innifsek, iżomm responsabbli, illum jekk jiena ma nżommx kontroll fuq l-ikel, ma nżommx kontroll fuq il-shopping li jiena nagħmel tal-ħwejjeġ kif u x'fatta. Ukoll imbagħad il-konsegwenzi jekk jiena nistudja ħafna, naħdem ħafna, workaholic, le, inti titiżżomm kontroll. Bilanċ, u x'bel. Bilanċ f'dak kollu li nagħmlu, speċjalment jekk id-delizzju tiegħek huwa kemm xejn riskjuż. U li konna wkoll għarfien u nixtru l-affarijiet bil-għaqal u nonfqu l-flus fl-aktar affarijiet li verament ikollna bżonnhom. Mhux qed ngħid li ma tieħux pjaċir, ma tissoċjalizzax mela le, imma kollox bil-qis. Grazzi ħafna Kejn, grazzi lilkom li dejjem jogħġobkom tiġu hawnhekk u infakruhom dejjem in-numru li huwa 1777 għal dawk kollha li forsi għaddejjin minn xi problema jew forsi jixtiequ jiċemplu hemmhekk hemm il-fondazzjoni illi lesta li tisma'kom. Kalamita jkompli minn hawn ftit ieħor ibqgħu magħna.